Anton, inti x'tagħmel? Għax xej mistoqsija kbira, imma jdina hekk x'tagħmel inti. Mela jiena xi kultant jgħidhuli biex niċċekkja premises fir-rigward tal-EMFs. EMFs x'ikunu? EMFs huma electromagnetic fields. Normalment jiġu prodotti minn affarijiet li jaħdmu bl-elettriku. Appliances li nsibuhom id-dar, appliances ta' madwarna, affarijiet li forsi qegħdin barra id-dar tagħna wkoll, li jitfgħu dawn il-fields li jgħidulhom hekk electromagnetic fields, li normalment inkejluhom biex naraw il-livelli kemm huma għalin fil-post fejn aħna ngħixu. Daw il-livelli, daw l-electromagnetic fields, x'ikkawżaw? Milli jgħidu n-nies u mill-esperjenza insibu li ġieli jkunu assoċjati ma' ċertu effetti fuq il-ġisem. Per eżempju, kolli ħafna komuna ħafna ibati xi ħadd biex jorqod. U tinduna, ovvjament mhux bil-forsa x'tbati biex torqod huwa mill-EMFs biex nagħmluha ċara, però issibu diversi drabi illi meta bniedem ikollu exposure solin fil-kamra fejn hu jaħdem jew fejn qed jorqod, xi kultant ikun hawn xi sintomi pereżempju ġieħ ta' ras, ibati biex jorqod, tisfir ġol widnejn, affarijiet oħrajn forsi jkunu naqra nqas komuni li bidem iħossu anzjuż, iħossu daqsxejn imdejjaq. U ġiri kollok diversi każi fejn meta naqsu l-exposure tagħhom, meta ovvjament ikun exposure għoli, dawna dik il-għada jew l-bitgħada jħossu li dawk is-sintomi naqsu jew talqu għal kollox. Jiġifieri dawn huma affarijiet li jista' jkun li jiddependu minnek innifsek, jien naf għandek plakka wisq viċin rasek kdej is-sodda. Jew jista' jkun ukoll li jiddependu minn affarijiet oħra, hemm antenna ta' radju, hemm il-wifi router tal-ġirien u xek. Eżatt, issa fil-verità jiġu mkejlin erba tipi ta' electromagnetic fields. Għandna dawk li huma frekwenzi baxxi, li normalment insibuhom minn affarijiet li jaħdmu bl-elettriku, u dawn huma ta' żewġ tipi, għandek dawk li huma ta' natura elettrika, ngħidulhom electric fields, u għandna dawk li huma ta' natura magnetic, li huma ngħidulhom magnetic fields. Dawn normalment issibhom fil-madwar ta' apparat li jaħdem bl-elettriku, il-frekwenzi huma baxxi. U mbagħad inkejlu xi ħaġa oħra wkoll qed ngħidulu d-dirty electricity. Illum il-ġurnata il-power supplies li jħaddmu ħafna affarijiet m'għadhomx bħal dawk li għandna fl-antik, jiġifieri jaħdmu bit-transformer, dak ngħidulhom aħna linjar, jiġifieri jieħdu l-power mill-wires b'mod nadif, imma dawn jieħdu l-powers billi jiċċoppjaw, jishom jiskussjaw, jisu bħal meta tgħidli għandek pipe bl-ilma u inti qed tiftħu talqu u jagħmel dak li skossi ġol pipe. L-istess jiġri fl-elettriku fil-wiring. Meta inti qed tieħu l-power b'dak il-mod, dak ngħidulu switch mode power supply, minn dawn il-ħfief biex niftehmu, charger ta' mobile, charger ta' appliance, power supply ta' computer, dawna joħolqu ħafna dak ngħidulhom harmonics, jiġifieri l-elettriku jkun hemm ħafna frekwenzi oħrajn over and above fil-frekwenza normali tal-elettriku. Dawna ovvjament ma jibqgħux fil-wiring, joħorġu mill-wiring għal ċertu distanza u meta bniedem ikun viċin tagħhom ħafna drabi iħoss effetti, jista' jkun iħoss xi effetti. Jiena nħobb ħafna nara u nisma', nistgħu nkejlu fil-post fejn naħdem kważi nofstanar kuljum? Mela le. Tlaqla ma nfu fiċ-ċitis. Hawnhekk inqatt ta' sorri tal-imbarazz. Ħafna mill-ġurnata meta ma nkunux qegħdin fil-lik. Jiena raw daqsxejn ġew. Mela, u hekk qed nara pereżempju r-router sewwa. Kif qed tisma'? Il-router kieku kellna nisimgħu b'idnejna qed jagħmel dan il-ħoss jisu ħoss ta' jackhammer hekk tek-tek. Dak huwa meta aħna nixhelu mobile pereżempju u naraw ir-router pereżempju ABC Wi-Fi, dak qed jiġi trasmess 10 darbiet fis-sekonda. Kif qed innaraw hawnhekk il-livell viċin tiegħu huwa għoli ħafna. Hawnhekk qed jimmarka li l-fuq minn 300,000 microwatts per square meter. Normalment għal-ġewwa huwa rekkomandat li jkun taħt il-100. 100,000 jew 100 biss. U hawnhekk qed nitkellmu għoli, però tajjeb li ngħidu li meta tidbiet mis-sors il-power jaqa' ħafna malajr. U allura naraw li meta nersqu l-bogħod, pereżempju qed ngħidu fuq il-computer hawnhekk, diġà nżilna 3,000, 2,000, 3,000. Jekk għandek hekk id-dar tiegħek, sempliċement titbiet. Titbiet. Jekk affarijiet ta' barra minn. Ta' barra minn hawn, jekk inti titbiet minnu, innotaw hawnhekk issa. Sander għandu ċans minni. Hawnhekk il-livell li qed itina huwa 1,000 pereżempju. Qed jonqos ħafna, sewwa jiġifieri qegħdin naraw illi d-distanza hija xi kultant il-ħabiba tiegħek.
għaliex nitbiedu minnu. Issa aktar, hawnhekk għandna wkoll il-power supply. Mela dak waħda mill-affarijiet li nkejlu hija il-high frequency, radio frequency li non wer ngħidu dawn fil-faxxa tal-microwave sewwa. Dawn qed nitkellmu il-culprits fid-dar huma ġeneralment il-wifi u il-cordless phone. Il-cordless phone huwa xi ħaġa li titfa' kontinwa l-istess pal-wifi u għandna wkoll il-baby monitors, per eżempju, li forsi ma jkunux daqshekk komuni imma jkunu qrib tat-trabi. Allura wieħed irid joqgħod attent għaliex il-unit li huwa ġoħdejiet tarbija huwa transmitting unit mhux li jirċievi. Allura dak jkun qed jitfa' kontinwament u close ma' tarbija. Allura ovvjament hemm ħafna tipi, hemm minnhom li jaħdmu wireless, hemm minnhom li jaħdmu minġol wireless tad-dawl, jiġifieri ħafna tipi. Ma nistgħux ngħidu li huma wieħed irid jagħmel ikun informat ħalli jagħmel naslit tajbin. Issa ħankejlu xi ħaġa oħra li nkejlu hija l-electric feeds. Dawn huma kif spjegajt illi jiġi mill-da, pereżempju huwa kanna l-elettriku. Jekk imur il-bot, ħana raw illi l-elettriku jkun baxx u mbagħad jibda tiela. U jizdiet, per eżempju, jekk għan ħanners u lejn il-power supply, għawa kħat naraw li tala fuq 300 volts per meter. Issa, il-rakomandazzjoni ovvjament jinaħan ħalliħna għamini di għax dawna normalment jaffettu għom anka l-ġisem tagħna sewwa. Però il-rakomandazzjoni hija li f-workstation fejn aħna nkunu qegħdin naħdmu u l-tul taħin, idealment inniżluh taħt il-5 volts per meter. Sawa għal-tul taħin, issa dana jista' jsir b'mod faċli billi bħal m'għandna hawnhekk power supplies, iżommhom il-bot kemm jista' jkun minnek, jista' jsir earthing tagħhom dawn ħalli anke dak l-elettriku li qed ifittex l-art inti ttieħ l-art ħalli u jkun jista' ma joħroġ fl-arja lejk. Il-computers l-istess fejn nistgħu naħdmu pereżempju bħalek hawnhekk station, inti kważi tista' taħdem wired. Ikollok connection iktar b'saħħitha, iktar fast, m'għandekx ir-radjazzjoni u fl-istess ħin il-wire tista' tkun tartieħ ukoll għax huwa wire satt apposta u anke tkun qed issalvagwardja l-computer innifsu wkoll illi ħafna radiation li toħroġ tmur to earth. Grazzi ħafna Anton tal-li ġejt hawnhekk kull dedikat fit-tħin biex forsi dak li jkun ifittex ftit jagħmel daqs riċerka u għaliex le bi ftit prekawzjonijiet nifrankaw effetti żgħar u bħalma tkellimna wkoll jista' jkunu daqs iktar gravi. Grazzi ħafna. Proċed nirringrazzjali lek ukoll. Thank you.